Hälsa ett till sidor hafna voxpops fittora med newsrooms och isu hafna ni sitt jag då li sma ahna fil verita ma intersa nix ma nafu xek noħarġu xnifuta għax dan suġġett ma jorqot nix għaw min jgħid lek illi il-verita hija differenti li x'in-nies jiddejqu jesprimu ruhom fil-pubbliku dwar il-voting intentions tagħhom. Intom inkwitati mill-fatt li jiswaw dan is-sentiment li n-nies mhuwiex interessati tinkwitahom din? Jidher li hemm sentiment differenti fuq it-triq li qed joħroġ mill-Vox Pops u online. Online hemm ħafna nies li ġabdew ishom bil-kampanja tagħhom anki jekk għadna ma bdejniex bil-kampanja tagħna, din in-nies li qed jagħmlu ħafna posts dwar il-le u jivvutaw le, vote no u raġuni għal xiex huma ħa jivvutaw le. U jidher li forsi meta in-nies ikunu fit-triq u tmur fuqhom bil-kamra id-dej u naqa biex jgħidu eżatt x'jaħsbu dwarha. Naħseb ukoll li l-fatt li ma bdiċ il-kampanja u allura l-informazzjoni u r-raġunijiet għaliex in-nies għandhom ivvutaw le għadhom mhumiex kompletament imbarra u huwa wkoll fattur li jaffettwa. Ġifieri taħseb illi la darba tibda dil-kampanja u n-nies ikollhom iktar fuq xiex jaħsbu se jinteressaw iktar ruħ. Eżatt. Ġa urejna li l-fatt li hemm aktar minn 40,000 ruħ li firmaw il-petizzjoni in-nies hemm barra jaħsbu li din hija issue importanti. Qed tissemma illi l-kaċċaturi għandhom żewġ options. L-option waħda hija li jippruvaw joħorġu kemm jista' jkun nies jivvutaw biex jimmeċċjaw il-vot ta' min huwa kontra li tibqa' l-kaċċa. Jew inkella l-option l-oħra hija li jkun hemm boykott totali u jikkonvinċu lin-nies biex ma joħorġux għaliex jekk ma jkunx hemm 50% tal-elettorat li jivvota ir-referendum ma jkun jiswa xejn. Din tinkwitafha? Le, eżatt, hemm quorum ilna nafu bil-quorum. It-turnout fl-elezzjonijiet Maltin qatt ma kien hemm problema bihom, anki meta kien hemm il-kunsilli lokali weħedhom fil-2012 ma kienx hemm problema ta' turnout. In-nies kontra milli dak li qed jgħidu xi politiċi in-nies ma jiddejqux bl-elezzjonijiet u naħseb in-nies Maltin, il-poplu Maltin jħobbu jisemmu leħinhom dwar l-affarijiet importanti. Issa il-boykott li jistgħu jagħmlu l-kaċċaturi ġa ħafna nies li qed jitkellmu dwarha anki qabel li jikkonfermaw il-referendum kien hemm ħafna ġa tgergir dwar xi boykott. Issa jekk jagħmlu boykott fil-passat ma ħadmux u forsi il-turnout ikun favurina. Mela, ħalli qabel immorru għal ixu tal-politiċi nitkellmu fuq l-aħħar waħda li semmejtlek. Ħafna nies l-ixu tagħhom mhijiex l-safar, il-migration, il-problema ta' meta inti toqtol fil-massa safar li kuna din nipassu fuq Malta. L-ixu isa hija aktar fuq l-arroganza tal-kaċċaturi, il-fatt li bnidem jgħidlek isma' ma nistax immur nimxi fil-kampanja x'kull il-kaċċaturi. Rajna mbagħad il-problemi ta' meta kien hemm attivisti u bird watchers li ġew imsawta, il-protesta legali li kellna tard is-sena li għaddiet. Jiġifieri jista' jkun illi l-ħsieb tan-nies ta' ħafna nies hemm barra huwa differenti minn forsi dak li għandkom intom. Intom min-naħa tagħkom. Għal fejn eżattament saret din il-petition u se jsir dan ir-referendum? Il-sib tagħna tal-14 qdiet li formaw il-koalizzjoni huwa dak li nissalvagwardjaw l-safar. L-safar fir-rebbija huma fil- huwa most crucial time għalihom. Dawn l-safar qegħdin jagħmlu vjaġġ twil u ħajmorru jibejtu u ma jagħmilx sens li toqtol dak l-għasfur li ħamur bejjet u ħajkollu familja. U għalina l-kaċċa fir-rebbija mhux sostenibbli u jgħid ukoll hekk
l-Unjoni Ewropea. Iva hemm raġunijiet oħrajn li huma wkoll importanti, ir-rebbija hija l-ħin l-aktar sabiħ li għandna u Malta biex ngawdu l-ambjent tagħna u mmorru barra fil-countryside li għandna u hemm xi kaċċaturi li so in-nies ma jħossuhomx komdi li imorru fil-kampanja meta jkun hemm il-kaċċaturi hemm u jkun hemm il-kaċċa. Dil il-ġimgħa l-oħra kellna il-Prim Ministru jiddikjara illi hu se jivvota kontra favur li tibqa' l-kaċċa fir-rebbija. Ġifieri either way iddikjara da l-intenzjoni ta' kif se jivvota. Min-naħa l-oħra għandek l-Oppożizzjoni li qed tgħid għadha ma ħarġitx s'issa bl-istenn tagħha ma qed tgħid isma' ħan niddiskutuha u mbagħad noħorġu l-pożizzjoni tagħna. Dan jista' jfisser biex pereżempju jkollna repetizzjoni ta' kif kellna fir-referendum ta' divorzju fejn huwa suġġett li mhuwiex tal-partiti ma spiċċa tal-partiti. Bil-partiti inevitabilment jinfluenzaw sa ċertu punt almenu lin-nies kif jivvutaw. X'taħsbu fuq din intom temnu li l-politiċi m'għandhomx jidħlu fiha assolutament din il-kwistjoni? L-ewwel net il-pożizzjoni tal-Prim Ministru ilna li nafuha il-fatt li japplika deroga huwa ċar li huwa favur tal-kaċċa fir-rebbija. Issa li jitlu il-partiti politiċi ġo fiha di mhux tajjeb għax din kien hemm il-petizzjoni li firmawha ħafna nies huwa referendum tal-poplu, l-ewwel referendum li ħassir hekk, mhux referendum konsultativ bħal dawk tad-divorzju u tal-Unjoni Ewropea. Għall-ewwel darba il-poplu Malti jistgħu issemgħu leħinhom dwar ixxu ta' importanza kbira. Ovvjament huwa nistennuha li l-politiċi ħa jgħidu eżatt x'inhuma il-pożizzjoni tagħhom. Huwa tajjeb li l-Partit Nazzjonalista qed jitkellmu dwarha l-ewwel internally. Għamet ukoll l-issue tal-votanti ta' 16-il sena fejn għall-ewwel darba dawn se jkunu qed jivvutaw fl-elezzjoni tal-Kunsilli, però se jiġu esklużi milli jivvutaw fir-referendum li ħajsir fl-istess ħin. Hemm min jgħid li żgħażagħ illum huma iktar konxi dwar l-ambjent, dwar issues ambjentali. U li forsi jistgħu jtukhom dak l-edġ fuq il-kamp ieħor. Intom taqblu ma' dan l-argument li żgħażagħ jistgħu ixaqilbu aktar l-istorja favurikom u temnu li għandhom ikollhom il-vot allura? Il-polling li sar is-sena l-oħra minnu jidher ċar li żgħażagħ huma kontra il-kaċċa fir-rebbija. Ovvjament f'dawn l-aħħar snin kien hemm aktar edukazzjoni dwar l-ambjent fuq kollox, fuq il-climate change, sal-riċiklaġġ, fuq issues oħrajn. U ovvjament da jidher mill-opinjoni li qed joħorġu żgħażagħ il-fatt li hemm ukoll qdiet tal-istudenti li qed joħorġu b'starijiet dwar il-vot 16 huwa importanti għax huwa ċar li ħaġa li jemnu fija. Aħna ma konniex qed nistennew li dawk li għandhom 16 is-sena l fuq jkunu jistgħu jivvutaw fi referendum. Ovvjament jekk il-gvern ibiddel femtu u jħallihom jivvutaw dan ikun probabbilment favorina imma xorta nafu li bil voti li għandna nistgħu nirbħuha.